Is-seduta parlamentari tal-erba fil-anxija bdit fil-ħamsa. Il-mozzjoni tres tal għal-vot ftit wara s L-speaker Michael Frendo l-ewel li marressa għal-vot kienet l-emenda li saret għal-mozzjoni li permetz taħal l mozzjoni tal-bet għal-rizenja tal-ministru Karmif Sudbonici. Dawk favur l-emenda tal buj u bil faw il-vot favur kien jinkludi l-34 vot tal-deputati kolla tan naħa tal-oppozizjoni u l-vot tal-deputat Franco Debono għawnek l-speaker un batressa għal-vot il-mozzjoni tal-oppozizjoni kif emendata. Għal-dar boħra kienem 35 favur, inkluz il-deputat Franco De Bono waqt li 34 deputat tal-gvern i-votaw kontra. Il-rizultat tal-votazzjoni għu 35 favur, 34 kontra il-mozzjoni għaddit. Intant matul il-seduta tal-erba fil-anxija kompla jitkellem karmi Sudbonici li kien beda jitkellem fis seduta ta' fil-odu waqt li għala id-diskussjoni deputat laburista Michael Falzon. Bejni Thomas Dan tervjena l ministru Lorenz Gunzi li fid diskurs tijaw uża klim dispreġġattiv fil-konfront tad deputati Michael Falzon u Jose Herrera u l-mozzjoni mresqa' minnhom. Onorevoli Falzon, kellek satejnu nofs biex tiġġustifika din il-pastazata. Pastazata ta' mozzjoni li inti għazilt li tiffirma u li terfa il responsabil ta' taħħa fl-imkin mar-onorevoli herrera. Tull id-diskorsi għaw il-Prem-ministru għajar l-oppozizjoni Laburista diversi drabi. Xwicċ tost ir biex tressa mozzjoni bħal-din. Lorenz Gonzi ba' asalaxħar l l-il-kar Mifsud Bonnici. Ed-din jipruvaw jiddefendu mozzjoni indefensibli. Indefensibli għalix i-inġusta fil-konfront tal-ministru Mifsud Bonnici. Id-debattitu fuq din il-mozzjoni li waslet ar riżenja ta' Karmif Sudboniċi minn ministru ħadet disa' seduti sħaħ.